Palissa l-bastiment Ocean Sentinel jinsab fl-IPra Maltin. E mill-Unjoni Ewropea dan il-bastiment qed jipprovdi l lis fil-waqt li jispezzjona dajas kollha fil-Mediterran. Dan wassal l-aktar sigurezza u serħan il moħ għas sajjeda Permess ta' bastimenti bħal dawn instabu sajjida barranin jistadu minnajr permess fi zona ta' pajizna. Fi zjara li sarri ta' il-bastiment, il-ministru responsabli mis settur ta' sajt pajizna, Anton Refalo, il-rimarka li l bahara aktar sigura sajjida maltin jirriżulta faċċessibilta' għagbar għal-ħut frisk u prezzijiet ħoss għal-konsumaturi. Malta kienet wahda mill-lower stati membri illi istajna illi ikunem dawn il-patrors mill-lefka dawn il-patrors huma importanti għas-sajjida tagħna u Martin Wawċin speċjalment meta dawn ikunu qegħdin statu fibra internazzjonali. Waqt iż s-Segretarju Parlamentari Alixja Buġejja Sajt saħ edwar is-sigurtà tas sajjida lokali u s-sigurtà tal-ikel li huma part importanti mill-viżjoni li għandu l-Gvern biex pajjiżna joffri aktar sigurtà u sostenibilità fil-ġejjieni. Sodisfatta minn l-fat li bħala pajis inna li tolbu li kunem monitoraċ, specialment fi staġun tal-lampuki fejnafu li kunem diversi problemi minn ħabba ċimi tal-lampuki. Minnaw, Nishtiqni ringrazja li l saj tal-Sajt tal f'dan ir-rigward un nishtiq nawgura il-Sajda t-tajba li Sajda kolla.